L-Unjin Maltija l-Infermiera u l-Qwiebel ilha semma leħinha dwar in-nuqqasijiet fl-isptar Mater Dei li ħarġu fir-rapport ta' John Dalli. Il-President tal-MUMN Paul Patch kien mitlub jikkummenta dwar dak illi stqarret il-kap esekuttiv tal-isptar Mater Dei Joseph Caruana li kien l-intħiel mill-politiċi li wassal l-isptar għall-istat li hu fih bħalissa. Meta kien naqapa kassar, meta tiżlu meħej wajer, iktar kien hemm ċertu affarijiet li ma jemlu sej xens. Sowa, sar sittra, kien hemm ċertu transfers li ma bdewwex ġew n-nieżis. Għandi dritt, ħaġa politika bħal dik bħal transfers tan-nieżis ma jdux l-attenzjoni x'qed jiġu x'ma jiġrix. Għamna ħafna drabi l-Ministri banali kif qed ngħid lilkoli. Alright. Meta jkollok situazzjoni bil-pazjenti fil-kurtur bin-nersi werżaqini għad waħdi għaw m'għandix biex naħdem. U s-sitwazzjoni tal-management ħallewni. Li ma nistax naħdem. Għandi dritt għandi l-Ministru, meta jkun is-sitwazzjoni bħal din li l-hospital policies u mhux qed jitwettqu fit-tieter. Għandi dritt imgħati l-Ministru li bl-affarijiet sejrin ziena. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet Paul Patch ippreżenta direttiva li l-Unjin kienet ħarġet fl-2012 dwar nuqqasijiet fejn jidħlu infermiera li jaħdmu fis-sala operatorja. Problema li ma twildiċ il-bieraħ u li waslet biex l-MUMN ordnat li l-infermiera fit-teatri biex ma jaħdmux jekk ma jkunx hemm tliet infermieri għal kull operazzjoni maġġuri. Dan jitolbuh prattiċi internazzjonali. Is-sitwazzjoni fl-isptar ilha ġejja żmien jikkonferma Paul Patch. Problemi tal-out of stocks mhijiex ngħidulu l-gvern x'għandu jagħmel. Qattad fuq supplier wieħed, iftaħ, qati fuq tnejn klieta naħseb eħna ngħidha. Alright. Jifieri inhi ngħidulek. Li qabel ma tħanna ma tgħiddej. Fuq l-emerġenza ma tniniex li tiġri, tiġi fl-isptar. Saint Luke's kellna 1,100 beds, plus 400 fil-Korsija. Fil-nofs, fil-swali. Rejna, sprata tessa mil-sotta, ta' ma' tixċi tkun John Hopkins l-Università għala mil-jur tletta ħjar bħu għidirna. L-MUMN sejħed biex John Dalli jirtira dak li publika dwar l-isptar jew jippreżenta provi konkreti li jissostanzjaw ir-rapport tiegħu. Il-Unjin iddikjarat li sakemm dan iseħħ mhux se tipparteċipa f'kumitati bordijiet jew laqgħat biex tiddiskuti r-rapport. Paul Patch tqar li l-infermiera jinsabu rrabjati wara li ingħatat l-impressjoni li huma jaħdmu kif u meta jaqbel lilhom. Intant b'referenza l-kummenti tal-MUMN, John Dalli fis-sqarrija qal li mhix xi ħaġa tal-iskantament li meta wieħed ipoġġi subajh fuq il-ferita ikun hemm min jgħid għajma. Dalli spjega li l-kritika fir-rapport saret fuq prattiċi li għandhom jittranġaw u jinbidlu u ma sar ebda attakk fuq ħaddiema. Temm jgħid li triq il-qudiem mhux dik ta' direttivi imma ta' dialogu kostruttiv.